Liema Roberta Bela ser nemnu. Lil Roberta Bela li qudiem il-kameras tat-televiżjoni jgħid illi hu favur il-libertà tal-espressjoni jew lil Roberta Bela illi tnejn filgħaxija ħalla bil-barka tiegħu lil Karl Stanjo Navarra fuq One TV jattakka u jxandar ismijiet ta' ċittadini Maltin illi b'mod ħieles esprimew opinjoni politika. Hekk staqsa l-Partit Nazzjonalista fi stqarrija fejn tenna li tnejn filgħaxija l-istazzjon televiżiv ta' Roberta Bela waqqa fil-livell baxx ta' intimidazzjoni bla preċedent. L-istazzjon ta' Roberta Bela instiga mibeda fil-konfront ta' ċittadini privati Maltin. Dan ġie deskritt mill-Partit Nazzjonalista bħala aġir antidemokratiku intenzjonat biex jipprova jnissel biża' fil-konfront ta' ċittadini privati u l-familji tagħhom. Jekk Roberta Bela jaħseb illi bil-medja tiegħu ser jgħaddi romblu minn fuq persuni privati Maltin u Awċin illi ma jħadnux l-opinjoni politika tiegħu, l-ewwel irid jgħaddi minn fuq il-Partit Nazzjonalista. L-għada tal-World Press Freedom Day, ir-rigal illi qed jagħti Roberta Bela lil pajjiżna huwa illi jestendi l-intimidazzjoni li toħno il-libertà tal-espressjoni fuq ċittadini privati. Veru l-każ ta' Roberta Bela kontra Roberta Bela ma nistgħu nemmnu lill-ebda wieħed minnhom għax rekord ta' kontradizzjonijiet. Fl-aħħar jiem l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin insista illi l-aġir tal-Prim Ministru Roberta Bela qed jinstiga l-mibeda lejn il-ġurnalisti meta waqt konferenza tal-aħbarijiet prova jxekkel ir-raba' pilastru tad-demokrazija ta' pajjiżna. Dan fid-dawl ukoll illi Reporters Without Borders irrapportaw illi Malta niżlet 31 post fl-indiċi tal-libertà tal-istampa.